għadek zazu meta rajtek titbissem bajnek mobbin bil-pis taħsibietek naf li ma tridx kliem u xejn nxempillek minn dejjem magħluq għall-għajnuna ta' ħbiebek u jekk xi darba tfittex il-kelb il-bib dejjem miftuħ u jekk isibek fih il-muntanja jinnervak il-fuq u għalkemm ix-xorti ma kienx favorita u t-toroq tagħna ma jibdux inwedek li jekk tfittex il-kelb il-bib dejjem miftuħ. Dalma tal-lejl fis-sħana ta' wissu kont qed nisma' leħnek fil-ħorn jidwi bħal eku mill-bogħod